Lura fl-studio ser nitkelmu eh, dwar proġett interessanti immens, vera interessanti. Nisugġerak li ta' si da' xejkas din l-intervista, forsi da' ktar mis soltu et niskopru għaktar xenu iġri fl-Università ta' Malta. u lum mana għanna eh, persona li jett eh, imesċi fl mal -im l-kollegi tijaw naturalment dan il-proġett li involvi l-Università ta' Malta fl-mkiem ma' l-Università ċeniza u li skopu għu eh, li permess ta' 3D printing wieħed jiffaċilita il-settur uh, il marittimu biex nejdu ek. biex jitkellem aktar maħna fil-dettal, għanna maħna l-professur Joseph Buhajar, l ingrazzja tal li jena mill università Malta biex nkun eżat mill-Department ta' Metallurgy and Materials. Uċek? Ekku. Ekku, grazzi tal sedina Grazzi lilek. Uh, Proġett interessanti mess, jina għabdejt naqra xie artiklu, mutakon diskutu għawnek pa la production team mill lora U għallura il ma' t brief. l l-Università Malta u ċina. Kif t wildad l-kollaborazzjoni? Mela, dan u program tajjeb li u għif finanzjat mill-Malta Council of Science and Technology. U program li u għasin o Malta iġifiri u għaprogram li universitajiet jew li Ċiniżi u universitajiet jew u entitajiet oħra Maltin. Pratikament, meta ħarġet il-kol, jina tkellimt mal l-kollega tijaj, doktor jenzammijt, u għattila dan u għakol interessanti. Em, jina personalment naħdem fil-biomaterials, u taħdem aktar fil-erja ta' trasport. Allura għattila ħanijed l-ekx namlu, għajn niktbud proġett fl biex nerbħu l-flus, ġifiri ċinti ovvijament biex tamerri riċerka trit ċertu għammont ta' flus. L-MCS titati għammont ta' flus l-Università ta' Malta, umbat l entità l-ohra ċini, tati bl-istess għammont ta' flus l-entita taħħa. Ġifiri jien ovjament, meta kont l-Ingilterra, supervisor tijek kien mit-ċina, Allura, fl-erba sin li għattajt konna f-environment, għavorja kon fl-Ingilterra, environment bħafna ricerkaturi ċinizi u ovvjament zmin tibda ta' mell il-ħbib. Tkellimt ma' l-kollega tijej, kini kollega tijej da' kizmin ġenċen, il-lum meċa ovvjament mill-Università universita ċiniza u jgħat meċa min universita Angliza u l-lum f ċiniza li jisimas South East University u għatlu għek mux interessat li jilli jappartax dal program Dejna il-proċess li nikdbu il-proposal u kienem zewġ kategorija, jew kategorija marittima, jew transport. U għahna tħanna fil-kategorija ta' transport u ġejna l-ewel miż zewġ naħat. Allura, un l-MCS il-inna ta'na il-flus li konna plikajna li jom, u bija mumba b'dejna l-proġett. Ovvjament, proċess ta' 5 minuti, diskrivejtu pero bandiġ dubju li għu proċess għafni tfal minnek. U meta tejt applikajtu l-proġett, ovvjament, ħriġtu bideja. Iva. Tista' tispiegalna. Mela, ħriġna bideja li pratikament titkun ideja innovattiva xinkella ma jkollok ċan il l-proġett. Ġivi pratikament aħna bdejna ninnotaw li 3 d printing, ma 3D printing mhux bil plastik it-3D printing bil-metalli, ġivi pratikament. Tamel part ta' veru li tifunzjona li tista' l loads li fil l-metalli. Nistgħu nagħmlu parts għall-erja tal-marittima, -tal ġifieri xorta, in transport, u aħna eh, inkunu mbagħad nistgħu nimmodifikaw ukoll il ta' dawn il-materjali għax problema bil-materjali bil normalment il normalment il-wiċċ tal-materjal ma jkunx daqshekf kondizjoni tajba u l-idea hija li nimmix jaw żewġ fil-imkien. l-area ta' service engineering li d-departiment tagħna għandu ħafna esperjenza fija u l-area tal-additive manufacturing li l-Università Ċiniża wkoll għandha. Prof, x'inhu l-ikbar vantaġġ? Il-kost jew l-availability tal-partax ovjament da jiftaħ bibin beraħ għas-settur. Il-vantaġġ li tuża additive manufacturing, ġifieri pratikament 3D printing huwa li inti tista' dizinja part dak il-ħin tajjeb u t-kreja prototype wara ftit wara ftit ġranet li tiġi tiġi allura inti tista' tibdel id dizajn li għandek bżonn malajr ħafna. Dak huwa l-ikbar vantaġġ. Ovjament jiġi bċertu żvantaġġi li aħna innu tajna speċjalment il-kwalità tal-wiċċ u wkoll l-issues relatati mal-baħar, mostly l-corrosion, per eżempju, il-biofouling u aħna qed nipprovaw nindirizzaw dawk il-problemi billi nużaw tekniks ta' surface engineering. Waħda minnhom hija shot peening li pratikament il witch tal-materjal nisperawlu jisu ball bearing zar fil witch ħafna minnhom li dan bat jisu jaffet il witch tal-materjal u ġibu aħjar, u kol applikaw coatings ukoll fil-wiċċ witch tal materjal Bix nara kuxet nifem sow, mela għat nejdu illi bissaxħata dan il-proċet jor riċerka illi għat tinstiga dan il-ħsib differenti issa fis settur Wieħed nistaw naslu f-punt fejn ikkunem bżon part malajr, minħabba xieħsarat, etc. U dint istatiġi printijata, ovvjament menħġu printijata, mux għat għallok 3 minuti, għivjiri fħal mani printijaw kajta, għu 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 كيف اتيتن بين اس اس بيس او تستكون باش ندوك بيرسوناليزات انا ما نفهمش الكلمه زات، ال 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 لو بزون. اكو الكوست خام باللي انت تك تكريا نومرو فتيت، انت متى انت عندك بروسيس باش تعمل هافنا البريسيون اوس، اما متى انت تبروفا تعمل لستز حاجه فتيت بارتس umba til kost jola. Allura għalek jiġi għamel sens li tuża 3D printing. Mm -hmm, mm -hmm. I 3D printing ħafna drabi mhuwiex tajjeb biex tikrea mass production mhux il-proċess ideali. Ma meta inti għandek part speċifika ta' ċertu kost, ta' value added li inti għandek bżonna malajr u b'mod li inti tista' tiddiżinjaħha b'mod differenti minn oħra ta' qabila u tagħmilha malajr, dak huwa l-vantaġġ il-vantaġġ ta' 3D printing. <Girish> Prof disa ta, ta' 3D printing minkejja li issa kunċett illi qed nisimgħu aktar dwaru, ma nistgħux ngħidu li mhuwiex kunċett ġdid għax kważi tista' tgħid kull xahar nisimgħu b'xi aħbar li tissupra fil-fatt naħseb għalhekk m'għadux in mass production għax kulħadd bħal kull teknoloġija ġdida dejjem joħorġu upgrades u dejja ġodda u forsi għall-udjenza tagħna diffiċli wieħed jifhem xieġifiri t-print Kif tista t-deskriv il-proċess mod sempliċi? Mela, pratikament li għandek għandek sodda li tiġi miksija powder ir-i ta' metall, fil-kasta għanet nużaw zewġ tipi ta' metalli, wieħed li huwa titanium, eloj ta' titanium u li huwa stainless steel. Em, ġifiri, għet nizviluppaw il-proċessi in, mm. in parallel. Għanna studenta li għet PhD jisima Martina li għet taħdem fuq il-Titanium għanna student uħra li jettah, li tamel MSC by Research u li għet taħdem fuq l-Stainless Ma Mela kif jahdem il-proċess? Pratikament għandek sodda, għandek dal-powder fin, fin ħafna jisu, jisu trap, mm -hmm. jiksi sodda kolla, un um, bat em, Bħaj energy beam, jiġifieri jew laser, tibda iddewweb dak il-metall layer layer u titla' livell livell sakemm inti tikreja il-part kollha. Dan huwa l-proċess li qed nuzaw aħna tru l-Università Ċiniża għax 3D printers, 3D printers Malta li jaw il-metall ftit ħafna ftit Naf li hemm waħda l universitet ta' Malta li tuża elektron bi ma tużax laser. ام, imman baħt ma tanċawna aktar il-prezz taħħum u għu li ħafna da applikazzjoni ħafna fil-dentistrija, per-eżempju, biex tkun tissa taħmel forum ġodda li jisaw jitpoġġew fil-ħalq u bil-il-kost taħħum għadu u ħafna il-ħobis pratikament ma jitħluġ fiħax ma għu li jaffordi għu magna tiswa kważi 500.000 meta nejdux t printja part zaħira, kem għet nitkelmu fuq zmin? Mela, pratikament bħalissa għadna fil-bidu tal-proġett taħna u nibdew niprintjaw radar, ma niprintjaw loġġet reali li huwa fil-fin tal-proġett, dan huwa proġett fuq sentejn, ma' most probli li ħajdu naqra aktar ukoll. Aħna bħalissa t-niprintjaw parts li huma sempliċi, li huma ċatti biex aħna nkunu nistgħu nittestjaw il-materjal. Dawn huma proċessi li jistgħu jdumu 12 sija, 20 sija. Ovvjament aktar mal-part tiġi kbira u aktar komplessa il-proċess aktar idu. Però xorta jkun meta qabbel ma' kost li tagħmel tixtri part waħda ta' dak it-tip, ovvjament intkellmu differenza kbira. U allura naħseb li din ir-riċerka jekk il-baba l-darba tkun l żgur li interessa l settur lis-settur kollu. Semmejt li kelkom targit ta' sentejn. Fil-fat, il-reċerka bdiet jek minister zbal aktar kmini din il-sena. U għed t-proġetta u l-ħaddu mu iktar. Fl-ħar, pero, kif il-rizultati, kif jiġu marfa, xieġu għara? U għed t-nisaqs din mistoqsijax, meta t universita, kull sena jsejru ħafna riċerki varju. Mbat għara u għed jgħajt ismorajt s-sarissa bil-ricerka kif għandkom xsib li t-prezentaw forsi jon riċerka min minn ricerka minn dak li sabet ricerka tal Mela, pratikament dawn il-flus li nataw minn MCST, dawn u ma flus gbar mux għazin, għetni 250.000 għal-kull partner, tajjeb. Il-maġġorin sal-flus imorru biex nimpiegaw il-reċerkaturi. Għanna riċerkaturi reċerkaturi, għanna l-Martina u għanna l-Luana, kif għatlek l-ewe. Imma l mcst u koll, li jorbotna u li jahna irridu natu l-informazzjoni mbat li l U Unam għab tlet modi, l-ewel mod, l mod uwa billi jahna nipejtin it il-teknoloġija, ġifiri pratikament niprotegġu l-IP li nkunu ġenerajna bejn iż żewġ universitajiet Mela dikija il-numru Ezzat kif aħna niproteġu t-teknoloġiju, nkunu nistaw nipublikaw, nistaw nitkelmu għaktar b-mod apert fuq dak li jett namlu. It-tini mod uwa li nikdbu papers li morruf journals internazzjonali u jiġu peer-review, ġifiri jidżu ċekjati min xienzati joħra biex jaraw li dak li jett namlu uwa uwa ta U l aħħar mod uwa bil-proċess kif qed nagħmlu llum niġu f'programmi hawnhekk nispjegaw li n-nies uwa ta' kuljum b'mod ovvjament inqas tekniku fuq xiex huwa huwa l-proġett tagħna. Il-ġernals huma ovvjament importanti għax daw jintużaw minn riċerkaturi oħrajn li forsi ma jkollhomx idea tal-proġett jispiċċaw jiltaqgħu un bott fuq u ġermet jibnu xaħġa oħra, ġifiri, u jaqsam e, l-informazzjoni li kollu biex id-dinja dajem tam pass l-qoddim zaħri fil kbir fil-flos fil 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 ma' daħ. Il-ġernaliz għalina u ma' jisum il-gazzetti għal-popleta kol-jum. Cool għal joħorġu kull-tanżmin, u r-reċerkatur jaqraw dawn il-ġenis fil-fil taħħu, maċ ovvjament xin bil mil-fil ma dibdi xtifem ovjament xe taqra, imma fil-fil tijak jinti tkun tisa tifem r-reċerkatur jor Spanja per eżempju Spania xe tijamil per eżempju. Tajjeb, -yep, il-professor Joseph Bohagġar, grazza ħafna tal-li jina l-lumna u għura kollegi tijek naturalment uh, kull suċċess f'dan il-proġett vera interessanti, il r interessanti, ħafna u grazzi tal-li taqsam uh, dan kollu maħna l tal